Ma nafx kif ngħidlek, kif nista' nħares f'għajnejk u nlisten dak li nħoss. Mhux soltu nistħi, anzi inkom daf ġismi, għall-inqas ħsibt li kont ninsabu f'nofs it-taħwit u l-ġen. M'għandix ħin x'nitlef, donna d-dinja se tintemm. X'hemm ħażin jekk insaqsik, niltaqgħu x'imkien għall-kwiet, il-bogħod mill-konfużjoni u l-inkwiet. X'hemm ħażin immorru mixja fil-kampanja, ingawdu ftit li fadal mingħajr xi konstruzzjoni jew konkrit. Għax dejjem xtaqt li nsir nafek iktar, imma lik l-imħabba logħba man-nar. Ma rridx impoġġik f'periklu jekk nesaq viċin, mela ngħidli x'hemm ħażin li nkunu biss jien u int. M'għandix ċans miegħek, xorta waħda importani minnek, xorta naħseb fik. U bqajna f'nofs it-taħwit u l-ġen, m'għandix iktar x'nitlef għax id-dinja se tintemm. X'hemm ħażin jekk insaqsik, niltaqgħu x'imkien bl-arbit għax li naħsbu isqatt m'għamel ġid. X'hemm ħażin niftur it-tratt ta' kull bieb ikulurit, forsi di tkun niċċavetta li bija tiftaħ qalbek miegħi għax tkun trid. Għax dejjem xtaqt li nsir nafek iktar, imma lik l-imħabba logħba man-nar. Mhux se npoġġik f'periklu jekk nesaq viċin, mela ngħidli x'hemm ħażin li nkunu biss jien u int. Kif nista' ngħidlek, kif nista' nħares f'għajnejk meta naf li ma trid xejn. Grazzi. Grazzi Marilyn u l-mużiċisti u verament bravi minn qalbi. Infakkar